Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li jgħaddi l-kaċċa u l-insib f'idejn il-Ministeru għal Għawdex hija deċiżjoni kontra l-liġi. Fid-dawl ta' dan, Birdlife Malta l-erba' resqet protest ġudizzjarju fil-qorti kontra l-Prim Ministru, il-Ministru tal-Ambjent u l-Ministru għal Għawdex. Protest kontra d-deċiżjoni ta' Abela li jpoġġi l-regolatur tal-kaċċa taħt il-Ministeru għal Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet, Birdlife Malta sostniet li ma kellix triq oħra li tirrikorri għal azzjoni legali minħabba d-deċiżjoni li t-taqsima tar-regolamentazzjoni għall safar selvaġġi tiġi trasferita taħt il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Mossa li Birdlife Malta diġà ddeskrivita bħala waħda diabolika u illegali. Dan ingħata responsabilità, jiġifieri suppost jagħmel azzjoni fuq għadi, imma m'għandux il-legal parameters, m'għandux is-saħħa legali li jagħmilha. L-unika persuna li tista' tagħmel xi ħaġa fir-rigward tal-ambjent, inkluż l-safar, huwa l-Ministru tal-Ambjent. Fil-passat, id-deċiżjonijiet anke ta' kaċċa u l-insib dejjem kienu jaqgħu taħt il-Ministeru tal-Ambjent, imma darba għax raġunijiet li huma ma nistgħux nimmaġinaw għaxiex intefgħu taħt il-Ministeru ta' Għawdex. Kif jgħid il-protest ġudizzjarju ta' Birdlife Malta, waqt il-kaċċa u l-insib tpoġġew taħt il-portafol ta' Clint Camilleri wara l-bidliet riċenti fil-kabinett, l-att dwar il-protezzjoni tal-ambjent jistipla b'mod speċifiku li kull referenza fil-liġi għall-Ministru hija għall-Ministru responsabbli għall-ħarsien tal-ambjent u għat-twaqqif ta' kull awtorità relatata minnu. Dan ifisser li kull avviż legali jew ħatra magħmula mill-Ministru għal Għawdex f'dan ir-rigward tkun kontra il-liġi minħabba li huwa l-Ministru tal-Ambjent li huwa legalment rikonoxxut biex jaġixxi f'għajnejn il-liġijiet Maltin tal-ambjent. Għaldaqstant Birdlife Malta qed titlob lill-Gvern u lill-Prim Ministru biex irreġġa' lura d-deċiżjoni li ħa u jiżgura li l-Ministru tal-Ambjent jingħata l-poteri mogħtija lilu bil-liġi u li l-portafol tal-ambjent jiġi assenjat lill-Ministru responsabbli mill-ambjent. Waqt li issa huwa ċar li l-liġi tippermetti biss il-Ministru tal-Ambjent li jinforza liġijiet u regolamenti li għandhom x'jaqsmu mal-safar, huwa wkoll ċar ħafna li l-Gvern kiser il-liġi b'mod deliberat meta ħa id-deċiżjoni tiegħu.